Il-komunità ta' Marsa Xlokk qed tiċċelebra ftehim storiku wara li ġie konkluż b'mod definittiv ix-xiri tas-sede tal-Banda Madonna ta' Pompej f'pass meqjus bħala kruċjali biex tinżamm ħajja tradizzjoni li ilha pilastru tal-identità Maltija għal snin twal. Ix-xiri sar b'investiment dirett ta' aktar minn €9,000,000 għall-akkwist tal-binja. Il-President tal-Banda Madonna ta' Pompej Michael Psajla qal li dan il-pass jagħti serħan il-moħħ lill-soċjetà li kienet f'riskju serju li titlef is-sede tagħha minħabba kwistjonijiet legali marbuta mal-kirjiet ta' qabel l-1995. U għaseda biex ngħidu hekk istallum kompluta għalina u nibqgħu nibnu fuqha li nistgħu anki nkabru anki din is-seda iktar il qudiem. Ma' TVM News ispjega wkoll kif il-binja qed tagħti l-opportunità lil tfal u żgħażagħ jitalmu l-mużika bla ħlas. Għandna 4 liema fuq 4 instrumenti differenti li tfal ta' Marsa Xlokk jistgħu jiġu hawnhekk jitalmu b'xejn u ntuhom l-istrument b'xejn. Dan l-investiment jimmarka l-14 il-soċjetà mużikali li nxtraw mill-gvern li kienu f'riskju ta' żgumbrament. Ix-xiri tas-sede f'Marsa Xlokk isegwi sensiela ta' 13 il-każin ieħor li nħelsu minn sitwazzjonijiet legali komplessi u issu assigurati bħala spazji kulturali għal ġenerazzjonijiet li ġejjin. Il-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici saħaq li qatt ma kien hemm investiment daqshekk estensiv fil-Festi Maltin li llum huma wkoll rikonoxxuti bħala wirt intangibbli dinji mill-UNESCO. Tatril qudiemija illi din is-soċjetà bħal 13 l-oħra jidħlu fi ftehim ta' kera mal-Ministeru, mal-Kunsill Malti għall-Arti sabiex issa relazzjoni tkun waħda ta' kera bejn il-Kunsill Malti għall-Arti u is-soċjetajiet mużikali rispettivi u bekk inkunu nistgħu nkomplu naraw da' soċjetajiet joperaw jimxu l qudiem u jkomplu jxerdu t-tagħlim mużikali. L-akkwist ta' Marsa Xlokk jagħmel parti minn investiment nazzjonali ta' €30,000,000 iddedikati biex jissaħħu s-soċjetajiet mużikali u tradizzjoni tal-Festa Maltija.